Sinjuri għal darboħra inselmukom minn ġewwa l-oratori tal-Kurċifis ġewwa il-parroċċa tal-Isla fejn tinżamm ġbija merekoluża ta' Ġesu Redentur ser inxandrulkom għal darboħra xandira live fejn Fader Kid Bonnici, il-kappellan tal-parroċċa tal-Iklin, ser imexxi it-talba tal-Kurunella tal-Ħniena Divina u mbagħad ikompli għall-eżerċizzi tar-Randan. Meta inti mitt Ġesu, minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qies, imla d-dinja kollha u ferra dilek innifsek fuqna f'dawn il-momenti li qed ngħixu bħalissa. O demm u ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik. Amen. Nitolbu llum biex kull wieħed waħda minna nożżu il-ħajja bl-imħabba fl-istadji kollha tagħha, partikolarment tul dawn iż-żminijiet li qegħdin ngħixu fihom illum, li nobdu d-direttivi mogħtija lilna ħalli kull ħajja ta' kull bniedem nożżuha bl-imħabba kif jogħġob il-Alla. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-menuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Jiena nemmen f'Alla, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna, li kien ikkonċeput mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzu Pilatu, salbuh, mietu difnuh, niżel il-limbu, ma tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawiet, qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla l-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma tal-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija dnubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek
il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu bit-pattija għadnu bit-tana u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu
ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier etern, jiena nofrilek il-ġisem, id-dem, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-Aziz, Sidna Ġesu Kristu, bit-pattija d-nubit tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. O Ġesu ħanin, aħna nemmnu fik u nafdaw fik. Enna għaliex aħna dajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwasluk l-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk u jkollna fiduċja fil-kobor bla qies ta' mħabtek. Sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Imislek qalbek Ġesu bil-ħniena li wera man nies li ltaqa' magħhom. Taraħ jitħassar l-armla ta' Najn waqt il-funeral ta' Bina. Jikmanda biex ma tibkix u jurija ħniena billi qajjem lil Bina lura għall-ħajja. Taraħ jaħfer dnubiet il-mifluċ u jfejqu. Taraħ joffri lil-maħaj tal-grazzja tiegħu lil-mara Samaritana ħdej il-bir ta' Ġakob. Taraħ iħenn għall-mara li rridu joqtluha għax qabduha tagħmel id-dnub taż-żina. Taraħ jitħassar lin-nies għax kienu qishom naċ bla raj. Il-persuna ta' Ġesu li tmissilna qalbna bil-ħniena li turi. Kemm kellu raġun San Pawl jgħid illi f'Ġesu feġġet it-tieba ta' Alla, Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin. Kull ma jitnob minna Ġesu il-ħanin u li int u jien inkunu nies li nuru il-ħniena. Dalgħodu il-Papa Franġisku waqt l-udjenza ġenerali minn ġewwa mill-Vatikan minn ġewwa qal sentenza li qala kemm il-darba. M'hemmx Kristjaneżmu mingħajr ħniena. Ma nistax inkun nisrani jekk ma nurix ħniena. Ġesu jallimna ħenjin dawk li ħennu għax huma jsibu ħniena ħennu bħal moħanin missierkom. Tiġġudikaw xu ma tkunux iġġudikati, tikkundannaw xu ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu l-maħfra. Għatu u jingħatalkom kejl tajjeb, marsus, meżżes sewwa, umburġat iqedulkom f'ħoġorkom għax bl-istess kejl li intom tkejlu intom jitkejjel lilkom. San Ġagbu, kap 2 fl-ittra tiegħu kap 2 il-ħaq tkun bla ħniena għal min ma jurix ħniena u l-ħniena tirbaħ fuq il-ħaq. Il-ħniena allura
titlob minni bħala nisrani azzjonijiet prattiċi. Jiena niggiżni sentenza ta' l-isqof San Basilju l-Kbir. Il-ħobs li ma tużax u il-ħobs ta' minnu bil-ġuħ. L-ilbies li għandek fil-gwardarobba u l-ilbies ta' minnu għarwien. Iż-żarbun li ma tilbisx huwa żarbun ta' minnu ħafi. Il-flus li għandek imwarba huma l-flus tal-fqar. L-atti ta' karità li ma tagħmilx huma inġustizzji li inti twettaq. Kliem rigoruż aktar xiebes. Issa kif ħanamluh dan aħna? Kif ħanuru l-ħniena? Kemm bil-maħfra li nuri? Kemm blatti ta' ħniena? Speċjalment issa jekk jiena u inti għaddejjin mis-sitwazzjoni partikolari ħafna fejn bil-kemm nistgħu noħorġu u ma nistgħux niltaqgħu ma' ħafna nies. Allura x'irid minni Ġesu illum? U hemm sentenza li qal Ġesu lid-dixxipli l-12 meta wara li bagħthom jaħdmu u jxandru l-aħbar it-tajba tnejn, wara li ħadmu bla nifs, għalilhom ejjew miegħi intom biss waħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Aħna kulħadd kien għaddej bil-gass mal-pjanċa. Issa ġie dan il-mument u Ġesu x'qed jgħidli. Ejjew miegħi intom biss waħidkom f'xi post imwarrab u strieħu ftit. Daw iċ-ċirkustanzi partikolari li għaddejjin minnhom dan ir-randan tal-COVID-19 dawn huma opportunitajiet biex nisimgħu din is-sejħa ta' Ġesu biex nistrieħu miegħu. U mbagħad mill-post imwarrab li hija d-dar tiegħi u l-postijiet li fihom nista' immur limitati kemm huma, jiena mistieden biex nistieden lill-Ispirtu t'Alla, niftakru r-randan huwa żmien ta' dialogu mal-Ispirtu Santu u rini. Mulej Spirtu Santu, urini ġurnata b'ġurnata xi pjan strutturat tixtieqni nagħmel, ġurnata b'ġurnata għax iċ-ċirkustanzi jinbidlu, ta' kif jiena ħanati ħin għalija, ħin għall-oħrajn, ħin għall-Alla. L-ewwel ħin għall-Alla, ħin għall-oħrajn, ħin għalija. U dan irid isir bid-dialogu mal-Ispirtu t'Alla. Li nistaqsi l-Ispirtu Santu, il-famuża discerniment li ħobb jitkellem dwarha ħafna l-Papa Franġisku, urini mulej. Ħalli id-deċiżjoni noħduha fl-imkien. U imbagħad jibdew ġejjin f'dawn jiena kif nista' allura inkun bniedem li nuri ħniena illum. Ansjetajiet, biżgħat, solitudni, dawk ħajjiġu fuq kulħadd. Imma għandi bżonn ħin kuljum biex nagħtihom lil mulej fit-talb. Infittex l-għajnuna wkoll jekk inħoss il-bżonn, għajnuna professjonali, kif nista' u fejn nista'. Imma li nagħti lil mulej l-ansjetajiet tiegħi, il-biżgħat tiegħi, id-dwejjaq li jġub miegħu dan iż-żmien. Il-qalb kif tiegħek kif inhi bħalissa hija l-post tat-talb, hija l-post fejn nirċievu l-maħfra, tkellimna fuq il-qrar il-bieraħ, hija wkoll il-post
fejn nistrieħ mal-mulej u fil-mulej. L-qalb tiegħi tistrieħ fil-mulej. Nidħol fil-mistrieħ ta' Alla mill-lum b'qalbi kif inhi llum. Minn din id-dinja, minn issa nidħol fil-mistrieħ t'Alla, allura fl-imħabba tiegħu, fil-paċi tiegħu, fil-ħniena tiegħu, meta naħfer lil ħuti. Dak huwa l-aktar mument fejn jien insib serħana. L-aktar meta ninsa il-vendetta, meta ma nħux pjaċir għax xi ħadd li ma mhux tajjeb miegħu ġitu ħażin, ara l-ekonomija forsi ma tmux tajjeb issa, nħu gost allura x'ittali jottalija li weġġatni forsi ħadbati. Imma dawk il-ħsibijiet ma nsibx il-mistrieħ. Ħansib il-mistrieħ ta' qalbi f'Alla li jgħallimni naħfer. San George Preka jagħtina din ir-regola dwar il-maħfra. Inżomm b'regola li naħfer minn qalbi lil kull min għamilli jew jagħmilli kull xorta ta' deni biex Alla jaħfer ukoll lili skont il-weda infallibbli tiegħu. Dan mhuwiex kliem ħafif, imma huwa kliem li jekk ngħixuh bl-għajnuna tal-Ispirtu t'Alla, bl-għajnuna tal-Ispirtu t'Alla, kliem li jagħtina is-serħan il-mistrieħ veru. Min jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin newwillu tax-xelluk ukoll. Ġesu wkoll jgħidilna aħfru lill-edewwa tagħkom. Għal żewġ raġunijiet, biex niġu maħfura aħna, biex nissejħu u li Alla li hu fis-sema. Mal-maħfra aħna mistednin ukoll li nżidu dawn l-attitudnijiet. Li niftakru li Ġesu iħobb anke lill-edewwa tagħna. Li niftakru li anke dak l-għadu tiegħi u iben jew bint ta' Alla. Li niftakru li anke dik il-persuna li ma mmurx tajjeb magħha u jew hi maħluq jew maħluqa bħala ġbija ta' Alla. Li Alla lil dik il-persuna jaħfrilha bħalma jaħfer lili meta nitolbu bil-ħniena. U li Alla jistedinni nara t-tajjeb anke f'dawk li jagħmlu li jiddeni. Kemm ħaġa sabiħa meta jħossni maħfur minn xi ħadd. Speċjalment meta nkun naf li veru ma kienx jistħoqli. Kemm xi ħaġa sabiħa li timlieli qalbi meta niftakar kemm hu sabiħ meta nkun maħfur jien. Ħobb il-edewwa tiegħek. U l-edewwa tagħna jistgħu jkunu nies li trabbejna magħhom. Ħutna stess, tal-membri tal-familji tagħna. Nies li naħdmu magħhom. Il-maħfra mill-qalb lil ħuti fuq wirt, fuq affarijiet tal-passat, fuq inġustizzji kbar ħafna, medji u żgħar li jkunu sarulna. Il-maħfra mill-qalb tagħtini mistrieħ ġdid. Mistrieħ safi għax qiegħed nistrieħ fil-mistrieħ ta' Alla li hu mħabba. Għalhekk illum l-istedina, istituzzjonijiet li weġġawni, persuni
membri tal-familja, ir-raġel, il-mara. Nies li forsi kien hemm ċirkustanzi li weġġawna, saċerdoti, isqfijiet, il-Papa, il-Knisja, l-Istat, istituzzjonijiet li aħna konna jew aħna parti minnhom. Ir-randan huwa żmien meta nħalli lil qalbi tistrieħ billi jiena naħfer. Dejjem mal-Ispirtu Santu. Dejjem bl-għajnuna tal-Ispirtu tAlla. Da pellegrinaġġ qiebes, il-maħfra, pellegrinaġġ ħafi fuq il-ġebel għat-tela. Imma pellegrinaġġ illi jagħtina il-paċi u s-serħan. U għaw tidħol l-għajnuna tal-Madonna. Meta neħlu, tmurx għand il-qassis l-ewwel. Iċċempilx xi ħadd biex titkellem. Mur għand Marija. Il-Madonna żgur ħatejnek taħfer malajr u taħfer mill-qalb. U jekk inti taħseb illi ħfirt mill-iktar sular l-isfel ta' qalbek u titlob l-għajnuna tal-Madonna tgħinek biex tinżel iktar fil-fond u taħfer minn iktar fil-fond. Il-Madonna żgur jekk nitolbuha. U mhux qed nitkellem dwar devozzjoni biss hawnhekk, qed nitkellem ħbiberija, intimità ma' Marija. U immorru għandha ma niflaħx naħfer. U tara ġejja bl-għajnuniet kollha li għandna bżonn biex inkunu nies ta' maħfra. Nagħlqu issa bit-talba lil Ġesu imsallab. O twajjeb u ħanin Ġesu, feddej tal-bnedmin, għawjien mixħu tar-kubtejja quddiemek, b'umiltà kollha nara fil-miżerji tiegħi u nistqar li għal dnubieti ma jistħoqlix li nkun mismuħ minnek. Imma b'qalb niedma nemmen li tilqani bħalma lqajt midinbin oħra. Kbira hija x-xewqa tiegħi o Ġesu Redentur li inti tieqaf miegħi fil-bżonnijiet kollha li bħalissa ninsab fihom. Meta nġib quddiem għajnejja li jint li bentalla, nemmen li inti tista' tenni. U meta narak imobbi mis-salib, nagħmel kuraġġ għax niftakar kemm tħobbni. Imma fuq kollox jiena ngħidlek bħalma int għedt lill-missier tiegħek, ikun li trid int.